Il-Gvern ħabbar l-introduzzjoni ta' numru ta' servizzi ġodda għall-awċin fil-komunità marbutin mas-saħħa mentali. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Tjana Bela. Il-Ministru saħaq kif il-Gvern qed ikompli jinvesti fir-riżorsi umani b'tim ta' outreach fil-komunità li twaqqaf permezz ta' 4 infermieri ġodda fid-Dipartiment tal-Outpatients Psikjatriċi ta' Għawdex u qal kif dan id-dipartiment jaħseb għal 1400 pazjent li kollha jgħixu f'Għawdex fejn minnhom hemm 23 pazjent li għandhom ordni ta' kura fil-komunità li jfisser li jistgħu jieħdu trattament fil-komunità flok jiddaħlu l-Isptar Ġenerali. Il-Vision 2050 tinkludi li s-servizzi tas-saħħa jibqgħu jiġu mifruxa fil-komunità. Illum ġurnata importanti għaliex il-Gżira Awċija issa għandha tim komunitarju għas-saħħa mentali. Dwar dan ikkummenta wkoll Dr. Anton Grek, Clinical Chairman fih dan id-Dipartiment tal-Psikjatrija. Ir-riċerka turi b'mod ċar li s-servizzi tas-saħħa mentali aktar ma jkunu fil-komunità aktar ħallu effetti pożittivi. Qegħdin bil-viżjoni li kemm jista' jkun noffru s-servizzi tas-saħħa mentali fil-komunità, dawn huma mxerdin ma' Malta kollha u llum għamilna pass importanti li qegħdin f'Għawdex ukoll.